Ma nistgħu neħdu r-ruħ b'xejn. Rux ma ta' plejers għal xejn, trajna nitilfu konna u nitilfu għadna. U titilfu tiqpaw ta'? Ejja batil bil-posta, hej. Illum aktar moda tibat email mill-posta. Dekabti tiddaħħa dal-għodux. Ejja nixrob il-kafrex mid-derja, ġejjin salt kummenti niggiża, ux. Mela tlajtu fuq il-bejt, taf kemm infittxkom? Oh, Chris. Isma' pa, għandi bżonn 50 euro. U jien għandi bżonn ninsib moħba. Tista' tgħidli kemm ħaneqpa' antik flus lilek mela li sibtni l-bank. Isma' għandu raġun tal-papa, jumejn ilu anki jintajtek 50 euro. Kif inidi? Isma' x'inta minn bihom dal-flus kollha? Ma nagħmlux b'mod li baċċivizzju. Jew minn tix tilagħbhom intu. Jew tħallx iskos dejn? Ma beda l-interrogatorju jekk il-bambin irid. Ma, pa, serħu raskom, m'għandi l-ebda vizzju jew dejn. Mela allura x'tan bihom il-flus? Mhux biex nixtri ħwejjeġ. U kemm seddum tixtri ħwejjeġ, Chris, għandek wart ħrobba mimlija. Ma jien ħwejjeġ ġodda rrid ma. Sa fejna fien il-ħwejjeġ li għandek kollha ġodda. Ma mhumiex tad-ditta ma. Ħnifissa fuq il-ħwejjeġ tad-ditta issa, mela ma tafx kemm jiswew flus. Pa, sħabi kollha għandhom il-ħwejjeġ tad-ditta. Ma ħwejjeġ tad-ditta u ħwejjeġ normali, mhux ħwejjeġ jibqgħu ma narax differenza jien. Ma pa, ma tistax tifhem. Waqalas, meta ma jdoqlokx dak li ngħidlek inti spiċċa ddoq l-istess diskant ma tifhimx. Tafx nifhem jienux illi jiena u ommok qegħdin naħdmu tnejn u qed naqalgħu il-flus b'sakrifiċċju kbir u maħniex biħsibna li d-berba omna għandi bil-ħwejjeġ tad-ditta tiegħek. Isma' għajdi daqsxejn, inti b'ħwejjeġ normali xorta polita tkun. Mamma, meta rawni sħabi kollha botti. Ara ġejja l-mejta bil-ġuħ. Ejja minn huma daw sħabek ħanarihom jien minnu mejjed bil-ġuħ. Le ġew mhux hekk. Pa, jien ma niflaħx iżjed kull darba li noħroġ bil-botti, għalhekk irid nixtri ħwejjeġ tad-ditta biex forsi nħossni bħall-oħrajn niġi aċċettata. Ġifieri llum biex tkun aċċettata trid tixtri ħwejjeġ tad-ditta. Ħalli ngħidilhom ma Ara pa, jgħidux. żommhom minn 50 euro, isni ma tlek xejn u jien tlaqta xaw ma tistax tieħu raġun. Iva stenna ftit, Chris. Ma kif ma jistax ikollna mument kwiet aħna u ġewajt. Kristin mhix ħalja, jew kiesħa jew qed tipprova tilab tal-kull. Kristin qed tibża li tiġi mwarba, emarġinata. U dina waħda mill-ar sitwazzjonijiet li fihom jista' jsib ruħu il-bniedem. Anka fil-Vanġelu nsibuha. Mill-Evanġelu ta' San Mark. U ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies kien hemm wieħed tal-lab ama jismu Bartimew, bin Timew, bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. Dan meta sama li kien Ġesu ta' Nażaret, qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħniena minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma hu aktar beda jgħajjat: Bin David, ikollok ħniena minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu l-ama u qalulu: għamel il-qalb, hija tisejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kelmu u qallu: xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni, wieġbu l-ama. Mur, qallu Ġesu, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih raġa' beda jara u baqa' mixi warah fit-triq. Meta il-bniedem jiġi emarġinat, ibati ħafna. Għaliex il-bniedem ma jistax jgħix waħdu, għandu bżonn il-ħaddieħor f'ħajtu. Kull qalb trid oħra. Is-sitwazzjoni li jitkellem fuqha il-Vanġelu tal-lum hija ta' Bartimew, bin Timew, li għax kien ama ma setax jaħdem, kien jgħix billi jitlob il-karità lil ħaddieħor u allura il-pożizzjoni soċjali tiegħu kienet tħallih fil-periferija tas-soċjetà. L-Evanġelista jirriferi għal dan billi jgħid: Bartimew bin Timew kien bil-qiegħda fil-ġenb ta' triq. Il-miraklu li għamel Ġesu ma' dana Bartimew bin Timew
u l-Evanġelista isejjaħlu bismu apposta, ma kienx biss li taħ id-dawl, imma li taħ l-opportunità li jerġa' jsib postu fis-soċjetà, ħalli ma jħossux esklus, ma jħossux imwarrab, imma jħossu aċċettat. Jekk inħarsu ftit madwarna, insibu ħafna nies illi qegħdin fil-periferija tas-soċjetà tagħna huma imwarbin, imċaħdin, emarġinati għal xi raġuni jew oħra. Jew għaliex huma ta' klassi differenti, huma ħaddiema pereżempju tal-id u mhux sinjuri, jew għax iħadnu twemmin differenti minn dak li nħadnu aħna, jew għaliex iħadnu partit politiku differenti minn dak li nħadnu aħna, jew għaliex għandhom il-kulur tal-ġilda differenti minn ta' ħaddieħor. U għal ħafna u ħafna raġunijiet persuni bħali u bħalek illi għandhom isem illi fajnejn Alla huma daqs ħaddieħor u huma sbieħ għax huma wliedu jiġu emarġinati. L-emarġinazzjoni tmur kontra il-valuri tal-Vanġelu għax aħna il-kol u l-istess missier u jeħtieġ li l-kol inkunu waħwa. Ejjew niftakru u nħossu kemm ibati min jiġi mwarrab u għalhekk ejjew infittxu li aħna fisem il-Vanġelu, fisem il-Mulej Ġesu ma nwarbu lil ħadd, anzi naħdmu biex ninkludu lil kulħadd ħalli kulħadd iħossu aċċettat u maħbub. Dan id-dmir imur l-ewwel net fuq il-Knisja ta' Kristu li trid tkun knisja inklużiva li tilqa lil kulħadd, taċċetta lil kulħadd u ma twarrab lil ħadd. Anka dawk illi skont ir-regoli tagħha ma jkunux qegħdin jgħixu sewwa, ma jkunux ir-regola, il-Knisja ma twarrabhomx u tipprova tilqaħħom biex bil-mod il-mod huma iseħħilhom jgħixu fis-sħiħ bħala u li Alla. Ejjew inkunu inklużivi. Il-lejla fis-6:30 l-Arċisqof Pawlu Cremona se jiċċelebra qudiesa f'San Pawl il-Baħar fil-ftuħ ta' żjara pastorali f'din il-parroċċa. F'dawn l-aħħar 7 ijiem l-Arċisqof kellu l-opportunità jiltaqa' man-nies mill-parroċċa tal-Mellieħa fi żjara pastorali li huwa għamel f'din il-parroċċa. Fid-Djoċeżi ta' Għawdex fit-tmiem din il-ġimgħa qed tiġi organizzata l-kampanja ta' solidarjetà Għejn biex trebbaħna. Din il-manifestazzjoni sportiva u artistika hi miftuħa għal pubbliku u qed tinżamm fil-kumpless sportiv tas-seminarju fir-Raba ta' Għawdex. Għada l-Knisja tfakkar Jum il-Bibja. It-tema magħżula għal din is-sena hi il-kelma Alla hi ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Silta meħuda mill-Littra lil-Lut. Għal din l-okkażjoni fost numru ta' inizjattivi oħra, l-Għaqda Biblika stampatu qasmet fl-iskejjel 8,000 ktieb lill-istudenti tal-iskejjel primarji. Il-ktieb jirrakkonta l-istorja ta' tifla ta' 9 snin minn Wales li għexet fl-1792 u li permezz tagħha beda l-moviment Bibliku li llum huwa mifrux f'200 pajjiż. L-Għaqda Biblika qed tistieden lill-insara jħallu l-kelma Alla taħdem f'ħajjithom. Għal aktar informazzjoni dwar dak li qed jiġri fil-Knisja, żur is-sit www.maltadiocese.org u ħalli l-kummenti tiegħek.